Wara l-vapur Gawdos tal-Gozo Channel, ħafna mdorrin jaraw jaqsam il-fliegu bejn Malta u Għawdex. Iżda bħalissa jinsab hawnhekk fix-shipyard ta' Palumbo biex issir manutenzjoni fuqu. Proċedura li tħares is-sigurtà tal-vapur tal-ħaddiema kif ukoll tal-eluf ta' passiġġieri li għamlu użu mis-servizz. Il-vapur iddaħħal fit-tarzna fis-7 ta' Jannar biex xogħlijiet mistennija jkunu kompluti sa' 29 tax-xahar. Meta l-vapur jittieħed f'tarzna jkun hemm l-opportunità li jsiru xogħlijiet fuq partijiet differenti tal-vapur li għal ħinijiet twal jiġġieldu l-elementi tal-baħar kif spjega l-inġinier Semi Grek. Din il-maintenance issir kull 5 snin, anzi darbtej kull sena l-vapur irid jiġi ddokjat. Però kull 5 snin id-docking ikun daqsxejn iktar estensiv fejn għatu każ jiżarmaw il-propellers li qegħdin nara warajna. Iżda dan mhux biss opportunità biex tinqala żdeba u minfloka ssir oħra ġdida tisbieħ fil-kafeterija inqalaw partijiet mill-art tal-vapur u nżebaw ukoll il-partijiet t'isfel tal-vapur wara li ż-żeba telqet kawża ta' xhur fil-baħar. Dawn ix-xogħlijiet fuq wieħed mit-tliet bastimenti tal-kumpanija jiswew lill-kumpanija mal-miljun euro. Semi Grek jitkellem ma' News dwar ir-raġunijiet ewlenija wara r-ristrutturar tal-vapur. Tħallna għal żewġ raġunijiet, waħda biex issir inspection tal-ħall jiġi oxra ta' barra tal-vapur bil-vapur barra mill-ilma u l-oħra biex jinbidlu jew jiġu eżaminati il-sealing arrangements. Xogħlijiet ta' dan it-tip jiżguraw vjaġġi siguri bejn iż-żewġ gżejjer u joffru serħan il-moħħ lill-eluf ta' passiġġieri li jaqsmu l-fliegu regolarment. U fuq kollox fi ftit tal-jiem oħra terġa' tissaħħaħ il-flotta tal-Gozo Channel li kull ma jmur qed issir aktar attiva fl-isfond tad-domanda qawwija li qed tiltaqa' magħha.